Insemmilkom u nistidinkom għal edizzjoni oħra ta' Dendar Program intervista esklusiva li tixxandar kull ġimgħa fuq il-Facebook tal-Malta Today. Issa daqtilna sena nitkellmu kulħadd jitkellem fuq il-COVID-19 u fl-aħħar xahrejn f'Malta fost ftit pajjiżi żgħar, fost ftit pajjiżi fil-fatt bejna nitkellmu wkoll fuq ir-rata tal-vaċċin tat-tilqim. Illum il-mistien tiegħi huwa l-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa, Dr. Chris Fearn, li minkejja l-impenju tiegħu nirringrazzjah li sabħin biex iwieġeb għall-mistoqsijiet tagħna. Dr. Fearn, nibda biex nuri l-apprezzament naħseb tal-poplu kollu li Malta hija fost il-ftit pajjiżi li għandha rata ta' tilqim tajba ħafna, ħafna iżjed minn pajjiżi anke ikbar minnha. Però dina nibżajjien li qedattina ma qed nisema' pessimist, iżda qed tina sens fals ta' sigurtà li naħsbu li l-pandemija għaddiet meta l-pandemija qed tkompli tul is-sniena kif anke juru ċ-ċifri ta' Malta tal-lum stess. Għandek raġun, il-pandemija għadha ma għaddiet. Pandemija. Laf Malta u laqas madwar id-dinja għadha ma għaddiet. Min-naħa l-oħra il-fatt li aħna qegħdin nlaqmu jfisser li ħatgħaddi. Mhux ħatgħaddi dil-ġimgħa jew dan ix-xahar. Joxar id-dieħel, imma ħatgħaddi. U ħatgħaddi għax aħna u Malta ħatgħaddi qabel pajjiżi oħrajn minn kif qed jidher. Ir-rata ta' tilqim hija rata għolja. Issa aħna meta tqis aħna sa dal-weekend inkunu viċin 80,000 doża. Forsi bidu ta' ġimgħa d-dieħla viċin 80,000 doża. Però meta tqis popolazzjoni ta' 500,000 għadna għad fadal ħafna. Għad fadal fejn imur. Ġifieri biex intajjeb. Imma tfadal. U f'dawn il-ġimgħat u xhur sakemm nilħu l-imbirka herd immunity li issa kulħadd jaf x'inhi u lna nitkellmu fuqha. U ma nafux eżatt kif kint laħad il-herd immunity għandna ideat vagi ħafna. Pandemija mhux l-ewwel waħda li kienha u għandna idea. Ġifieri x-xjenza ma bdiex mix-xejn, xi ħaġa nafu. Imma sakemm nilħuha u issa jkunu numru ta' xhur. Il-pandemija għadha hawn. U rridu nibqgħu iva kif qed tgħid inti rridu nibqgħu responsabbli, rridu nibqgħu nidusu b'xulxin, nibqgħu nibsu l-maskri, rridu nibqgħu ma ninġemgħux grupp kbar. Min-naħa l-oħra fejn laqamna għax issa r-riżultati qegħdin juru mhux biss mit-trials immanka mill-evidenza kemm f'Malta u kemm f'pajjiżi oħrajn fejn qegħdin nilaqmu, illi t-tilqima taħdem, fejn laqamna hemmhekk nista' nibdew. B'mod li jagħmel sens u b'mod xjentifiku nerġgħu lura għall-ħajja normali. Imma dan l-ottimiżmu tiegħek Dr. Fearn. Tajt li fejn laqabna ħafna anzjani li qed imutu jista' jkun li kienu mlaqmin ukoll. Le, le, dak għandek żball. Għaliex qed tgħid hekk? Ma nafx qed nista'. Ma jien naf, le, le, jiena naf li t-tilqim issa kemm f'Malta u kemm f'barra. L-Iskozja laqmu kważi 6 miljun ruħ. U minn daw 6 miljon ruħ, u l-maġġoranza ħadu AstraZeneca, xi 30% ħadu Pfizer, l-maġġoranza ħadu AstraZeneca. U taw m'għadhom doża waħda biss, minn daw 6 miljon ruħ, ħarġu riżultati fuq 5 miljon u nofs. Qed jgħidu li 94% ta' min l-ewwel doża ma jabdux mart ma jabdux COVID serja. Ġifieri l-isptar u laqshom mut naturalment. Mhux 100%, ħankunu ċari. Ġifieri design 94%. Kint tkun qed minn dawk is-6%, iva, sfortunatament, fuqek il-vaċċin ma jaħdimx u jista' jkun il-lieħ li timra. Imma fid-dinja kollha fejn qed jitlaqam, ġifieri mhux biss mitrajz imma mir-riq dak li jgħidu real world evidence, iva qed tilqim jaħdem. U l-parir tagħna u li min jirċievi l-appuntament biex jgħu tilqima joħodha. Għax taħdem. Jiena nappella li bħalek li jħduwa, però minkejja li tajna 7,000, fiċ-ċifri baqgħu għalin li mwiet baqgħu jippersistu kuljum, u allura wieħed jibda jiddubita biex ngħidlek. Għandek żball ukoll. Għandek żball. Mela, aħna għalhekk qegħdin hawnhekk biex niċċaw il-punti. Aħna ma tajniex il-popolazzjoni kollha għadna, u laqas ma tajna l-gruppi kollha. Imma dawk fejn laqamna u nafu, ġifier dawk il-healthcare workers, il-frontliners li huma fil-qasam tas-saħħa, dawk l-ewwel li laqamnihom. U allura fuq dawk nistgħu ngħidu. Minn dawk fejn qabel kienu konna numru sostanzjali ta' healthcare workers li kollhom bżonn jidħlu l-isptar, illum dawk m'għadhomx jidħlu l-isptar. Għax dak il-grupp li huwa mlaqam huwa protett. L-istess fuq l-anzjani ta' fuq il-ħamsa u 80 sena li kienu qed mill-gruppi tal-bidu li laqamna sen iżlin imma dak ta' bdejnihom.
madniġ kważi xej, naraw mux xej, imma kważi xej, maħna naraw admissions fil-istoriet, ġivill l-ammont ta' nies li ħadu t-tilqima u kellhom bżonn jidħlu l-isptar, naqas b'mod drastiku ħafna, ħafna, ġifieri b'xi 90%. Ġifieri iva qed taħdem, ġifieri rajni jaraw pajjiżi oħrajn fejn laqgħu numru kbir bħal Iżrael, bħal Ingilterra, u qegħdin narawha Malta wkoll. It-tilqima taħdem. Ħankompli l-konflitt San Tomas. Il-varjanti li qed jiżviluppaw jinkwitawk u ma jista' jkun li huma akbar mill-vaċċini li qed jiġu żviluppati. Mela, dik iva, dik hija storja oħra li aħna bħala pajjiż fil-bidunet ta' meta bdew ħeġin il-varjanti, ġbidna l-attenzjoni tal-kollegi tagħna fl-Unjoni Ewropea, inkluż fil-Kummissjoni jiena ktibt il-Kummissarju tas-Saħħa Ewropea, biex nibdu naħdbu minn issa għall-varjant. Ġifieri l-varjant irridu mhux biss noqogħdu attenti. Li kemm jista' jkun ma jinfirex, però jinfirex, ġifieri ħalli nistgħu nagħmlu nwaffqu nittardjaw il-firexa tiegħu. Imma eventwalment il-varjanti bħalma ġara bil-COVID jinfirex ukoll. Imma rridu noqogħdu attenti li unħeġġu u nafsu kemm billi nagħtu l-fondi u kemm billi nkunu ibsin. Illi l-kumpaniji li qed jipproduċu l-vaċċin jibdew jaħsbu wkoll fil-varjant u jekk qed jiġri. Il-Moderna dak hemm ħabret. Bira tlula jidirli, illi issa għand t-testja u t-testijiet għed ikunu pozittivi, vaċċin modifikat għal kontra l-varjanta South Africa. Jġifiri diġa, Iva, il-kumpaniji għedin jaħsbu biex jkollhom il-vaċċin anka l-varjanti li ħarġin. Imma l-varjanti li ħajġu l-qoddim għedna ma nafux bihom. Jġifiri Iva jista' jkun, palma jġri fl-influenza, li l-influenza kull sena ikun hemm varjant ġdid biex ngħidu hekk, u allura kull sena tittuħu t-tilema tiegħu. Jista' jkun li nasru f'dik is-sitwazzjoni. Mhux illi jkollna l-pandemija, għax imbagħad inkunu kontrolla għajnija. Imma li jista' jkun hemm bżonn booster periodikament, anka forsi kull sena. Aħna dinha qegħdin nafsu mal-Unjoni Ewropea biex anka dal-booster nixruh flimkien ħalli bħalma kellna suċċess illi kellna l-vaċċin f'pajjiżna u qed mill-ftit pajjiżi fid-dinja f'Diċembru, jekk ikollna bżonn il-booster, konna wkoll. Konsistentiment qed titkellem dal-ottimiżmu. Però jgħid isma' inutli pajjiż bħal Malta u pajjiżi oħrajn ftit pajjiżi ikollhom l-immunità tal-komunità, meta inti għandek pajjiżi oħrajn li minħabba dan nazzjonaliżmu tal-vaċċin kif isejħulu jibqgħu suscettibbli li jkollhom il-virus u f'dinja globalizzata inti taf li il-virus jinfreħ malajr. Iva u le. Le għax għandek raġun illi jekkaw mikrobu ximkien fid-dinja billum bil-mod kif n-nis jimxu minn posta l-liħor, kif kien hemm pajjiżi miftuħin u għal-kummerċ u għat-turizmu, il-mikrobu minn ximkien ħajinxtelet. U iva jekk kien hemm allura bħalma ġara bil-COVID fil-bidu tas-sena li għaddiet, inxtelet ma' d-dinja jekk kien hemm varjant kif qed diġà nistgħu nittardjahom eventwalment jinxtelet ukoll. Min naħa l-oħra illi inti tkun imlaqam inti jien jew inti jew min qed jarana, ifisser illi inti protett mill-mikrobu. Jiġifieri li aħna Malta qed inlaqmu l-poplu Malti, mhux qed insolvu problema tad-dinja, ma tinsolvu problema ta' Malta. U aħna dak interessana l-ogħla. Imma anke min ikun imlaqam jista' xorta jferrex il-mikrobu? Mela, din issa hija storja differenti u issa wiġbek fuqha wkoll għax dak ħerġin riżultati f'daw il-ġran, jiġifieri bira tlula l-ewwel riżultati li għandna ħerġin mill-Iżrael, għax l-Iżrael iżgħa pajjiż li laqam. Fejqiegħed juri, u dan huwa xi ħaġa pożittiva immens, illi dawk il-persuni li kienu ħadu ż-żewġ dożi tal-vaċċin, il-possibilità li jmexxu l-mikrobu li jittrażmettuh il-persun oħra tonqos b'mod sinifikanti ħafna. Jiġifieri mhux biss tipproteġi lilek innifsek meta tieħu l-vaċċin, imma tipproteġi lil ta' madwarek. Issa inti ħadd tgħidli u kif qed li. Imma jekk qed tieħdu Malta biss, jew tieħdu Malta u l-Ewropa. U l-Amerika u l-Ingilterra, eccetera. Imma hemm ħafna pajjiżi fejn ma ħadux, mhux xorta ħadd hemm il-mikrobu fid-dinja, iva vera. Imma almenu aħna protetti, pajjiżna protett, aħna nistgħu nieħdu ħsieb il-Maltin. Issa iva qegħdin nitkellmu anke ma' sħabna tal-dinja tas-saħħa u ma' kollegi tagħna fl-Ewropa, għax kollha kemm aħna il-pajjiżi Ewropej lanlaqmu l-poplu tagħna ħajkollna aktar vaċċin milli għandna bżonn, għax aħna ħadna ħsieb. Illi mordnajniex biss minn kumpanija waħda, mordnajna minn kumpanija kollha biex min jasal l-ewwel ikollna. Aħna Malta minn hija
probablement iżjed minn pajjiżi Ewropej oħrajn, għalhekk qed inlaqgħu. S'issanna tlettipi ta' s'issanna tlieta. Ma r-raba wieħed ħanġibu wkoll il-Johnson Johnson. Qed nitkellmu mal-qagħda dinja tas-saħħa biex meta nkunu laqgħna l-poplu tagħna, iż-żejt li ħajkollna nużawh biex inlaqmu ċittadini oħra ġo pajjiżi li għadhom ma kien ikun għadhom m'għandhomx. Identifikajna xi pajjiżi. Jiġifieri qed nitkellmu mal-qagħda dinja tas-saħħa biex nagħmlu b'mod strutturat. Il-Johnson & Johnson, il-Janssen, iva għanna ordnata, għanna kwart ta' miljun doza ordnata, qed nittamaw il-riżultat mill-EMA, mill-Aġenzija ta' Mediċini Ewropea, tkun pożittiva u tkun għandna fil-ġranet li ġejjin biex it-tlaffarijiet jimxu kif qed nippjanaw għall-aħħar ġimgħa ta' Marzu nkun nistennu nużaw anke fil-popolazzjoni Maltija. Permettili nkun straightforward. Wara il-miliet, waħħanna fil-miliet li mażomma jiniex mal-ordni u żdiedu n-numri, issa waqqafna id-baħri ta' karnival għamilna sew, però n-numri komplew żdiedu, issa ninsibu skużi oħrajn għallura. Skużi dana tanalizza u dana mhix kwestjoni li tgħid. Ħriġna l-variant minn jew l-mikrobu minn ġo borża u ħarbinna, ġifieri ta' analizza għalfejn. U r-raġuni jiena kelli opportunità ta' wiċċa qed nispjega għalfejn in-numri f'Malta mhumiex baxxi anzi reġgħolu dawn. Elevati ħafna fuq 200 kuljum. Ir-raġunijiet huma tlieta. Lo nies li aħna biddilna l-mod ta' kif nirrapportaw dak li huma pożittivi, mhux aħna biss, imma fuq parir tal-CDC, illi dawk il-persuni li jkollhom kuntatt viċin maġaħat li huwa pozittiv. Jow li kollom is-sintomi u jgħamlu rapid test u jiġi pozittiv, dak qed nieħduh pozittiv mal-ewwel. Sa l-ġimgħa l-oħra konna qed nitolbu li daw il-persuni jagħmlu PCR test u jekk jiġi negattiv dak ma nieħduhx bħala pożittiv. Aħna issa qegħdin naħduhom pożittivi mal-ewwel. U x'inhu jirriżulta minn dawk ir-rapid test u jiġu t-testati. Qed inkunu iżjed kawti milli possibilment hemm għalfejn. Ġifieri jfisser li dawk il-persuni li anke bir-rapid test daw żewġ kondizzjonijiet li qed ngħidlek jiġu pożittivi, dawk imorru mal-ewwel f'iżolament u nżommu nista' madwarhom f'kwarantina. Imma dak iżid b'numru żgħir ta' xi 10-15 fil-mija il-numru ta' kuljum. Imma aħjar nkunu iżjed sejf milli inqas sejf. It-tieni raġuni li u din qegħdin narawha li n-nies sejgħu, n-nies qed jirrilaxxaw ftit. U għandna bżonn inkomplu nafsu fuq l-importanza li l-miżuri li qegħdin in place iridu jiġu segwiti. Kemm barra f'mod pubbliku u kemm fid-djarna. Jiġifieri li inti ma tistax toħroġ b'sitta fin-nies barra, imma tista' tagħmel imma tagħmel parti d-dar u tista' tinoxxi nruh, ħażin. Irridu nibqgħu dej irridu nibqgħu ngħidu naf illi għaddit sena, naf illi kulħadd jixtieq li jmur lura għada jew llum għall-ħajja kif kienet sena nofsilu. Maħniex il-bot illi nibdew naslu l-hemmhekk. Naħseb ħatiġri. Ejja, ħatiġri. Imma ħamkun għal kollox qabel konna fil-frar tas-sena. Ħajkun hemm affarijiet li nagħmlu aħjar milli konna nagħmlu qabel. Pereżempju, il-fatt illi jiena llum biex nintaqa' nhar tnejn fil-għodu ħan nintaqa' mal-Ministri tal-Ewropa tas-Saħħa tal-Ewropa kollha, mal-Kummissarju, ħanamlu mill-uffiċċju tiegħi biż-żum jew bl-Skype. Qabel konna nitilgħu u niżlu Brussels u niġru darbtejn fil-ġimgħa jien kont insiefa qabel mhux ġurnata u neġu niġi dik nhar stess. Illum dik għandna nistgħu nagħmlu u x'aktarx ħanibqgħu nagħmlu għadik, jiġifieri ħajkun hemm benefiċċji ta' ħadin. Il-fatt li aħna bħala Ewropa nexxielna għall-ewwel darba u jien nħanbaq fuqha snin di, ġejna kollha flimkien, innegozjajna u xrajna mediċina f'dal-każ il-vaċċin flimkien u nexxielna nżommu l-prezzijiet baxxi. Dak il-modell issa nibqgħu nużawha l-mediċini tal-kanser, mediċini ta' martrari, li daw jiswu mijiet ta' eluf ta' euro, u jekk naħdmu flimkien, nkunu ġifieri hemm affarijiet li ħanamlu. Imma l-maġġoranza l-affarijiet. Quddiem ċif inkwitanti li qabżu l-200 illum ukoll. Ma taħsibx illi l-fatt kellna nagħmlu circuit breaker aktar milli naqsu l-miżuri anke l-assoċjazzjoni medika u s-siet illi daqt ikollna sitwazzjoni illi l-isparit ma jilaqgħu ma' sitwazzjoni. Il-circuit breaker huwa l-vaċċin. Jiġifieri l-vaċċin huwa s-soluzzjoni biex insolvu din il-problema. Għas saħna inti meta tkun qed tilgħab anke logħba futbol, ikollok l-attakk u jkollok id-difens. Aħna qabel ma kellna l-vaċċin konna qed niddifendu biss. Noqogħdu attenti, nilbsu l-maskri, ma mmorrux f'ħafna gruppi, għalaqna l-bars, għalaqna l-każini.
l-attakku għal-vaċċin. Iżda ma nattakkaw, iżjed nħarġu mill-vaċċin malaj, u iżjed nkunu nistgħu nibdu naqsu mid-difens. Iva, jiena dil-ġimgħa, ħadd biexir, imma biftej mal-kollegi tiegħi fil-gvern. Deċidejna li l-bars u l-każini da x-xahar li ġej jerġgħu jibqgħu magħluqin. Ma ħadd biexir, ħafna nies iddejqu biha di. Imma għanna bżon. Imma istendejt il-ristorant. Imma ristorant istendejnijom. Bsija, għasibna il-liva. Il-fatt li kienu għaddejjien sa' 11. U xaktax s-sib għaddejjien sa' 11. Ma kienx problema. Ġivin il-ristorant, sa' kem jintużaw pala ristoranti, sa' kem għetim għurem għek biexi jikol. Memx, le. Ġivin jahna ma ta' naraw il-kazijiet, nitraċċaw minn fejġow, mux minn emmek. Dawn iċ-ċifri possibli tista' tisir il-contact tracing kif kien isir fil-bidunet. Il-contact tracing isir b'numri għax għandna numru kbar ta' nies li jagħmlu contact tracing. Issa tgħidli ġieli qabżin lilkom xi ħadd, iva, jista' jaqbeż xi ħadd, imma l-fatt li għandna contact tracing organizzati tajjeb ħafna. Ħana ġew mhux fuq is-circuit breaker. Lili mill-vaċċin mill-użu dak il-qim, kellek pajjiżi bħal l-Italja, bħal Ingilterra. L-Italja kienu f'sitwazzjoni ħafna għar minn. Eh, ma għamlu circuit breakers u Spanja kell għamlu circuit breakers li irnexxilhom iraġnu issa bdew jiftħu għaliex għamlu daw circuit breakers preventivi. Imma aħna għamilna ħafna, sakemm għamilna miżuri. Għamilna ħafna miżuri aħna. Ma kenniex għalfejn naslu f'lockdown għax sa issa u kerridu li nibqgħu nagħmlu, irnexxilna nagħtu servizz tas-saħħa lil kull min kien għandu bżonn. Iva, illum sena, nistal-ITU. Nista l-emerġenza, nista l-istorijiet tagħna jaħdmu bil-sunhom barra u mhux nirringrazzjuhom. Ta' ġifieri jiena regolarment il-beraħ lura kont qiegħed l-ITU, ġifieri regolarment inkun hemmhekk naf x'inhu jiem u jagħmlu u naf għax għamilt 25 sena naħdem tal-mistier, naf l-istrapazz u l-stress li għandhom fuqhom. Qed jagħmlu biċċa xogħol impeccabbli tibqa' magħrufa fl-istorja Maltija. Imma sissa, għat għanna anka bil-rizorsi li n-naxxilna fil-bidu tal-pandemija li massimizzaw. Ġifieri il-mam qed tkun allarmista għal xejn? Ma fimtex. Il-mam qed tkun allarmista għal xejn? Il-mam qed tgħid, isma, jekk l-affarijiet ikomplu jmorru għall-għar, jista' jnaslu f'punt fejn ma jkollniex biżejjed rizorsi għall-poplu tagħna. Ma aħniex hemmhekk, le. Jiena li ma naqbilx mal-mam li m'għandniex nerġgħu nħallu il-vizitaturi jmorru fid-djar tal-anzjani. Laqamnihom, tajnihom l-ewwel doża, l-anzjani tajnihom it-tieni doża, issa rridu jgħaddu l-10 tim, mit-tieni doża, x'inti wara 10 tim, mit-tieni doża titlalek l-iżjed protezzjoni, l-immunità tkun massima, imma mbagħad laqamnihom u nafu li hemm il fuq minn 90% illi huma l-vaċċin huwa effettiv, allura ma nistax nibqgħu nżommuhom sakrin daw in-nies, daw kondat nżommuhom magħluqin ix-xildjati. Biex niproteġu lilhom infushom, mhux biex niproteġu kumplement tas-soċjetà, biex niproteġu lilhom. Issa mlaqmin dawk, ma issa ridu niftħu. Ridu niftħu. Ma nistax nibqgħu dejjem sakrin. U wara li għamilna dal-pass kollu, dal-effort kollu, ġibna l-vaċċin qassam mnieħ u żajnieh. U mbagħad inħalluhom sakrin dawn in-nies. Ara l-kwarantina għadna ma nista' neħu għalissa. Għax il-kwarantina mhux biex tipproteġi lilek imma tipproteġi l-ħadd ieħor. Ma dawn li kontet nżommhom ġo bozza. Wara l-perspex ma jitlux in-nies jarawhom għax qed niproteġu lilu. Issa l-mlaqmin, iva nista'. Qed inħaddet fuq it-tilqim, l-istrateġija tat-tilqim jiena osservajt illi jitlaqmu diversi ħaddiema, diversi korporazzjonijiet, diversi entitajiet u dal-liema, però mbagħad għandek faċċa xoħra ta' ħaddiema li wkoll huma esposti bħall-imħalfejn bħal ġurnalisti pereżempju ġuni f'moħħ huma illi mhux jiġu mlaqma u għandek nies vulnerabbli li għadhom qed jistennew. Kif tispjega li l-akid nifseg di? Xin l-istrategija? Illum kombinazzjoni qabel tħall kien hemm ukoll sqarrija tal-Partit Nazzjonali ta' dwar dan. Naħseb li timmerita spjegazzjoni dettaljata. Mela, lejn unu pjaċir li tistaqsin, unu pjaċir li tittini l-opportunità li intilek l-ispjegazzjoni. Mela aħna qegħdin naħdmu fuq numru ta' prinċipi. Bbażati fuq xjenza, ma nkunux preżentużi li nafu li nasbu li nafu kollox aħna, ġifier naraw x'inhuma jgħidu laqgħda dinja tas-saħħa x'in jgħid l-CDC. Anka x'inhu ma jgħidu x'in tgħid is-CDC l-Amerika u nitkellmu magħhom u nitkellmu mal-kollegi tagħna u noqogħdu fuq l-esperjenza anka tal-esperti Maltin, imma mixin fuq numru ta' prinċipju. L-ewwel prinċipju kien illi nġibu l-vaċċin. Jiġifieri aħna għamilna hemmx fejn ta' fl-istorja, għamilna l-efers tagħna biex l-Ewropa xagħtu flimkien, irnexxilna, xrajna aktar milli kellna bżonn u qiegħed għandna l-vaċċin. It-tieni prinċipju illi dak il-vaċċin la darba jasal.
nużawħ, ma nħallux fil-friġ. Ġveri, kull fjala li tasal, f-temp ta' f-tġranet, nużawħ. U għanna il-rizorsi, kem umani, kif ukoll loġistika, li għanna nippjanawhom. Kwistjoni ta' prioritajiet. Sajf, s-sanajlek, s-sanasalajja. Li għanna nippruvaw minn sajf, u għanna il-rizorsa biex il-vaċċin li jiġi, nużawħ. Ma nħallux il-vaċċin fil-friġ, joriet, nużawħ. Għax kull doza li nagħtu tista' salva ħajja. Imbagħad it-tielet prinċipju hu li għandna l-gruppi ta' priorità biex dawk jew dak li kienu l-aktar esposti bħall-frontliners. Jew minnu l-aktar vulnerabbli minn għandu l-mard kroniku u minnu l-anzjan nagħtu l-ewwel lilhom. U hekk bdejna nagħmlu. Laqgħamna l-frontliners l-ewwel mediċi u mbagħad il-frontliners l-oħra u dawk lesti. Ġifieri apparti. M'hemmx oġġezzjoni fuq dawn. Tieni ċans nispjegar. Jekk apparti l-frontliners mediċi. Il-pulizija, l-armata, il-CPD, l-environmental health, dawk laqgħamnihom kollha lesti. U bdejna nlaqmu l-vulnerabbli, dawk li għandhom mard kroniku, dawk għaddejjin, wasal najsu fin-nofs tagħhom, dawk ta' kull età, ġifier se jkollok 40 sena, se jkollok 60, se jkollok 80, jekk dbart b'mard kroniku serju u għandna l-lista u dik il-lista tirrifletti dak il-persuni li ddaħlu l-ITU li daħlu l-isptar li mietu u allura nafu x'inhu l-iktar ħaġa kronika. Dawk tinlaqmuhom kollha. U laqamna s'issa minn dawk il fuq ta' 85 sena u millum bidu jaslu l-inviti għal tilqim għal dawk il-persuni ta' fuq il-75 sena. Issa s-sadattant kellna wkoll il-Pfizer u Moderna li bdejna nużawhom għal dawk il-gruppi u mbagħad tajjeb illi għandna issa il-tilqima tal-AstraZeneca. Oriġinarjament l-AstraZeneca huma stess għalulna l-evidenza turi li effettiva sa 55 sena. U 55 sena ma nafux, mux mbix imma ma nafux. U għanna l-ura, pal ħafna pajizi uħrajn, id-deċidejna li nużawa sa 55 sena. Xifisser da? Xifisser li għall-ura, għax għanna konna għedin nlaqmu l-anzjani tal-fuq me 85, biex ma nibdux nlaqmu gruppi ta' taħt il-55, u nejdu sma da' laqmt xaħat li għandu 54, u xaħat li għandu 74 ma laqmtux. Ifisser li ħallu fil-friġ l-AstraZeneca? Le, ifisser li ħan nużaw ukoll. U għat nużaw f'dak il-gruppi li nistgħu nużaw fihom. Issa l-bieraħ l-ula, l-ġurnata ta' qabel, kellna l-aħbar tajba li l-AstraZeneca mhux biss hija effettiva ta' 90% imma hija anke effettiva sa 65 sena u bdejna u żidna għal 65 sena. Jiġifieri issa qed nemlu. Dawk il-persuni ta' fuq il-75 sena qed intuhom il-Pfizer u l-Moderna. Dawk il-persuni vulnerabbli qed intuhom il-Pfizer u l-Moderna. Dawk il-persuni ta' taħt il-65 sena qed intuhom l-AstraZeneca, dak il-grupp ta' bejn 65 u 75 dal-waqt naslu għalih, l-għon issa dal-waqt ħajkonna il-Johnson & Johnson. U secondly, għax issa għax qed nużaw biss l-AstraZeneca fuq minn għandu 65 isfel, għandi żjed Moderna fajn. Ġbriva, safti ġemat oħra ħankunu qegħdin inlaqmu l-gruppi kollha. Illi jistaw, illi ma fil-gruppi ta' pariri. Ħajkonna nieqfu għal ftit momenti, inkomplu nitrattaw dan is-suġġett għall-rollout ta' tilqim fit-tieni parti tal-programm u magħna. I use the Valletta Slima Tricity's ferry service. Did you know that when you pay with your Tallinia card, you also get a discount? Inkomplu bil-programm tagħna llum mal-Ministru tas-Saħħa u Deputat Prim Ministru Dr. Chris Fearn ħadtu wkoll fuq ir-rollout tal-vaċċin kif miexja u mhix miexja. Ministru, m'għandikx tort illi aħna għamilna l-ikbar ordni għall-AstraZeneca u konvint illi t-tilqim kollu huwa effettiv. Fi gradi differenti ma kollu effettiv. Ma jiddispjaċik illi tagħmel ħafna l-ikbar ordni magħhom. Le, jiena kien jiddispjaċini kif kum ordnajx minn l-AstraZeneca jew m'ordnajniex minn il-Pfizer jew m'ordnajniex minn il-Moderna. U konna pereżempju kif ordnajna biss minn Sanofi jew mill-CureVac. Kieku l-Ewropa kollha tlaqam u aħna bqajna b'xejn. Ġifieri aħna ordnajna minn għand kulħadd. Dawk meta ngħid kulħadd mhux għax kien hemm xi 20 u 30 qed jibdu. Imma dawk l-iżjed li deru li setgħu jkunu fuq quddiem. Ġifieri aħna għamilna l-ordni minn sitta, fil-fatt issa minn seba' kumpaniji li l-aktar li kienu avvanzati.
U, jenna xinna li noqtu tlita, probablement, saċari juħor. Erba minnum u jistaj kun il-li anka l-oħrajn jiġu online aktar tard. Imma kieku ma minniġ dik l-ordni, kieku l-lum maħniġ l-ogħor. U maħassejx li kellek tikkonsidra r-Russa u ċ-Ċiniża, għandna għol kien hemm pajjiżi Ewropej li marru għalija wkoll. Aħna u tidru li huma effettivi wkoll biex inkunu. Aħna minn kmieni, għax aħna konna l-ewwel pajjiż li mbuttajna għalija, deċidejna li ħanaħdmu mal-komplement tal-pajjiżi Ewropej u naħdmu dik li hija l-joint procurement, jiġifieri nixtru kollox flimkien. U qegħdin nużaw biss dawk il-vaċċin illi huwa approvat mill-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini, mill-European Medicines Agency. Mhux qed ngħid li dawk li mhumiex approvati mhumiex effettivi, imma m'għandniex l-evidenza xjentifika aħna illi huma. Jiġifieri aħna l-poplu tagħna ma rridux intuh vaċċin illi aħna m'aħniex ċerti illi huwa effettiv u li huwa sigur. Il-vaċċin li qegħdin nużaw aħna ċerti illi huwa effettiv u li huwa sigur. Meta ir-riżultati tal-vaċċini l-oħrajn jiġu analizzati f'dettall u nkunu nistgħu ngħidu li huma effettivi u siguri wkoll, jekk ukoll hemm bżonn nużawhom ukoll. Minkejda x-xenarju hemm the inconvenient truth li hija r-rata ta' wied f'pajjiżna li ma tgħaddi ġurnata li ma jkollniex każ tnejn tlieta qbiżna tliet mitruħ timietu. Għal ħafna jidhru numri dawn, imma dawn hum umani wkoll. Bid-dir-rata ta' vaċċinazzjoni ta' til-qim. Meta tistenna li ma jibqax ikolna dawn l-aħbar jikkoroħ? Mela, kull mowt hija traċedja, ġifieri. Kull mowt, speċjalment jekk tkun mowt illi tiġi żed kmieni mill-wieħed li kun qed jistenna, hija xi ħaġa li tnikkitna, timlilna qalbna b'sfidija u l-ħaddiema tagħna, il-professjonisti tagħna li jkunu qegħdin jaħdmu ġurnata wara ġurnata, lejlu nhar ma daw il-pazjenti. Iħossu għaġu għalbum, ġifiri jena nistanejlek illi l-lemu mux numri daw, daw numma personi ta' d-demmu l-ħam illi aħna, għaxina l-ħosni għet mit-tim ta'na, għallin kun għedin naħdmu ma daw n-nies lejlu nar, inħossu għa mux daqsom, jow daqs il-mara jow raġal jatfall taħħom, imma imma jiva, inħossu għa personalment, ġifiri kull mawti għet raċedja. It-til-qim nerġanajt, jahdem. Ġifri, dawk il-gruppi illi aħna issa laqamna numru sew tagħhom, qegħdin naraw naqis sostanzjali f'mard serju f'dawk il-gruppi fil-medical frontliners, speċjalment dawk li huma over 85. Komplikazzjonijiet u allura li kollhom bżonn jidħlu l-isptar, li kollhom bżonn l-ITU u li jitilfu ħajdhom. Ġifri, mhux qed ngħid illi mhux se jkun hawn, nerġa' ngħid l-AstraZeneca u l-Uber ħareġu qalu l-Pfizer mid-data ta' vera, mux mill-trials, ġifir mill-real world data. Huma effettivi l fuq minn 90%. Imma mhux 100%. Ġifieri aħna ħajkun għata hawn bit. Anka wara nkunu laqamna l kulħadd. Għax il-vaċċin jaħdem 94%. Ħajkun hemm numru żgħir 5-6% li fuqhom il-vaċċin ma jaħdimx. Allura iva, jiġifieri minn 100 li kieku ma ħatajniex il-vaċċin kienu jmutu, ħajmutu 4-5-6. Imma l-erba u design l-ohra għan salavaw. Ġifri jiva. Fil-ġemat li ġejjin, u dejjem ikun hemm lek ta' madwar s-ġemat. Għan ibdu naraw tnaqis fil-rati ta' mmi. Fizmin s-ġemat. Fizmin s-ġemat jiena t-nistenna illi dawk il-grupp li nkunu laqamna, ovvijament mux il-poplu kollu, ma dawk il-grupp li nkunu laqamna s-ġemat qabel, ġifri dawk il-grupp li għetin laqmu issa, fihom għajkun naraw, u diġa bdejna naraw. Ġifri flight U t-nistenna l-istess riżultat. L-età medja ta' min ikun fl-IT u niżla. Niżla għax ma nix qed naraw nies ta' fuq 80 sena. Ġifieri l-IT u llum jekk tara minn jiena nerġa' ngħidlek darba f'ġimgħa mmur l-IT. Dil-ġimgħa l-bieraħ l-ogħla kont hemm mill-persuni kollha bil-COVID li hemm fl-IT u waħda biss għandha l fuq 80 sena. L-oħrajn huma kollha dak il-gruppi li għadna ma laqgħu. Issa qed nlaqgħu. Jiena qed insemmi dal-każi pjatużi ta' mwiet, qed jemmu pjatużi b'mewdu hemm pjatuża, però għandna stejjer ta' suċċess biex niftaħru bihom mill-ITU. Ħafna, l-ITU tagħna f'Malta għandna biex niftaħru mad-dinja. Ġifieri jekk tara mill-bidu tal-pandemija s-sa għaddiet sena. U tara l-numru ta' nies li bdaħlu b'COVID fl-ITU u kemm minnhom fiegħu. Malta hija għandna fost l-aqwa rati fl-Ewropa. Ġifieri aħna mhux biss l-aktar li laqamna, mhux biss l-aktar li għamilna testijiet.
imma anka l-ħajja li kanna rizultati. Ġifier dana, grazzi għall-istaff tagħna, grazzi għall-nies dedikati tagħna, grazzi għall-professjonisti tagħna li għandhom. Kull 10 li daħlu bil-COVID, komplikazzjoni tal-COVID flight ju, kemm ħarġu? Mela, aktar minn nofs, ġifier madwar 65-70%. Ħankum mistoqsija antipatika, però ħanamilha. Normalment is-servizzi mediċi f'sitwazzjonijiet ta' emerġenzi jużaw il-politika s-sistema ta' triaġġ li jagħtu l-kura lil min l-aktar li jistgħu jisalvaw. Ekku. F'din is-sitwazzjoni għamilna hekk? Le, le. Fil-bidu tal-pandemija għamilna l-eżerċizzju li anke tajna mal-avukati biex naraw jekk jiġri dak li kienet jiġri f'pajjiżi oħrajn. Dak li qed jiġri fl-Italja, dak li qed jiġri fl-Amerika, dak li qed jiġri fil-Franza, dak li qed jiġri fl-Spanja, fejn kien hemm aktar bżonn ta' sodod flight ju milli kellhom, il-min ħanħallu barra min ħanħallu ġewwa. Dak l-eżerċizzju għamilnieh fil-bidu tal-pandemija għax ma konniex nafu il-mowġa se tkun mowġa baxxa jew se tkun tsunami. Fortunatament irna xilna ma jkollniex tsunami, in-numri huma għoljin, imma ma kellniex tsunami, ġifieri dejjem laħħaqna biex tajna l-kura li l-kull min kellu bżonna. Allura ma kellniex niġu f'dik is-sitwazzjoni kera fejn ikollna niddeċidu bejn tnejn min-nies iva inti għanfejquk lilek le. Ma kellniex għalfejn niġu għaliha, nibqa' nitlob il-poplu kollu jkun responsabbli, nibqgħu nżommu l-miżuri, nibqgħu nieħdu s-sibxuxin, ħalli ma naslu f'dik is-sitwazzjoni. Dottor Ferri, inti għadek kif qed li fi żmien seġġiema tistenna li ċifra li mhuwiet joqsu ħafna. Jiena attenti ċetlek, jien qed lek f'dawk il-gruppi li nkunu laqamna ħaj jkun hemm inqas imwiet minn dul. Ma jfissirx illi mhux se jkun hemm imwiet nerġa' ngħidlek, ħaj jkun hemm imwiet anke f'dawk il-gruppi li nkunu laqamna ħafna inqas. Imma aħna qed ma laqamniex il-poplu kollu, ġifieri mhux qed nilek f'siġġiema oħra mhux se jkollna mwiet, qed nilek f'dawk biex mhux issa siġġiema oħra tgħidli ara xejn. Qed ngħidla ċara u tonda. F'dawk il-gruppi li nkunu laqamna sa issa laqam issa, siġġiema oħra, għax hemm lek ta' siġġimat, f'dawk il-gruppi ħana raw tnaqqis fl-mwiet. Tista' tagħmel l-istess pronostiku għan-numri li jkollna ta' trasmissu ta' każi infettivi. Ma nistax ngħidlek għall-numri ta' raġunijiet. L-ewwel nies ma nafux il-varjanti se jkunu. Il-variant Ingliż issa beda jieħu hold f'Malta, ġifieri issa qed naraw jinferex, ġifieri l-Ingilterra nferex xarajn ilu, l-Ewropa nferex xahar ilu. Malta tiena xilna nittarġgħu nieħ kemm għax għamilna testijiet, kemm għax aħna pajjiż illi biex tidħol Malta. U kif tidħol dal-varjant? Malta sa fejn nafu aħna ma kellna bda varjant illi oriġina minn Malta. Ġifieri l-varjant li għandna, il-varjant tal-Ingilterra li allura ġie mill-Ingilterra pajjiż ieħor. Varjanta South Africa, li ġi minn South Africa, s-sista dawk għandna varjanti. U edin nittestjaw kollox, għedin ovvjament nittestjaw. Edin namlu kled-derbiex, zdartejn u kled-derbiet aktar minn dak li qed titlob li jitgħamel il-Kummissjoni Ewropea. Ħafna pajjiżi qed jagħmlu inqas minn dak li qed titlob il-Kummissjoni Ewropea u qed tiġu għalihom biex jagħmluh. Aħna qed nagħmlu darbtejn nofs aktar mill-massimu jew mhux massimu mill-stand mit-target li qed titlob l-Unjoni Ewropea. L-Ingliżi minkejja li għandhom dal-varjant li jittieħed aktar malajr, irnexxielhom ilaqmu ħafna iżjed nies u għandhom l-ewwel doża. L-ewwel doża. It-tieni doża aħna ħafna ħajr minn. Ma xorta qed jgħidu li ħaj kollhom herd immunity sas-sajf. Aħna għandna xi ħin meta aħna fil-bidu Deċembru jien qed herd immunity ħanilquha sal-aħħar tas-sajf. Jista' jkun u ħana ġo kunna optimist, jista' jkun illi nilħuha anke ftit ġimgħat qabel. Ġifieri l-mod ta' kif aħna qegħdin nlaqmu issa qegħdin isuk leġġimgħat avvanzati minn dak li konna pjana għajna għalih. Jekk nibqgħu nżommu dan il-vantaġġ ifisser li herd immunity minn flok nilħuha lejl aħħar tas-sajf nilħuha xi leġġimgħat qabel. Dal-virus mhux sem tiġi ta' skemm jidher, fil-verità ħafna nies qed iħossu l-effetti tal-li jkunu mardu. Malta bdejna nagħmlu profil tan-nies illi mardu bil-COVID u għadhom qed iħossu l-konsegwenzi. Dal-virus mhu sempliċi xejn għax waqqaf id-dinja ġifieri. Apparti minn hekk anke mill-lat mediku qed ngħidu. Mill-lat mediku dik li sejħulha issa bdejna nsejħulha long COVID, aħna qed naraw ukoll f'Malta. Iva din nanalizzaw n-numri, n-numri qatt għandna ħafna data illi għadna rridu nanalizzaw ġifieri. Daw il-ġranet u għet dawn il-ġimgħa daw ix-xhur u għet jifhimha li iżjed ikkonċentrati illi natwaw
mill-li nuqodu naraw x'ġara. Ovvjament qed naraw biex nitalmu dejjem minn ġurnata tal-oħra, imma eventwalment id-dejta kollha li għandna qatt irridu nifluha breqqa jiena ngħidlek xhur u snin oħrajn. Imma iva diġà bdejna nħarsu dejjem dawn l-affarijiet għax huma importanti biex titgħallem minn-ġurnata. U x'inhu l-konsegwenzi fit-tul ngħidu tagħmilu kum marat? Aħna naħsbu li l-maġġoranza ma jkollhomx konsegwenzi fit-tul, jiġifieri huwa madwarx 10% li kollhom jew jista' jkollhom dejjem COVID li tista' ddum xahar u nefri ċar tista' ddum ftit-tiżjed. Hemm diversi konsegwenzi jista' jkollok illi ma tibqax ittom joxxhom għan-numru ta' ġimgħat. Jista' jkun illi jkun hemm inibati anke b'mard respiratorju illi jibqa' ibati bihom. Jiġifieri iva dawn huma konsegwenzi li tħassu lejhom. L-aħjar ħaġa li ma taqbdekx, allura l-aħjar ħaġa li tieħu l-vaċċin meta ikollok l-opportunità. Ministru ġaj għedna li l-pandemija ħolqu pressjonijiet fuq l-isptar, ma konsegwenza tek issa għandek problema oħra. Twalu l-listi tal-MRI ta' appuntamenti medici, ġifieri hija inkwetanti għaġajna back to square one. Back to square one maħniex. Imma iva, it-tardjajna, u mhux Malta, biss id-dinja kollha. U d-dinja kollha kien hemm pajjiżi anke ċentri rinomati li laqas leħqu mal-COVID, ħaseb wara kemm leħqu ma' dak il-COVID. Ma x'inhu l-pjan biex is-sena ġew nirkupraw minnu? Xans nispjega. Mela aħna iva, konxi minna di konna konxi mill-bidu għax meta tinti risorsa tneħkiha jew ċaqlaq biex tagħti servizz fuq COVID u twaqqafha minn qed tagħti xi ħaġa taf illi l-konsegwenza tagħha se tkun. L-ewwel ħaġa li bdejna niġbdu lura dik li qed ngħidulha catch-up hija fuq il-kanser. Jiġifieri il-kanser joqtol palma waqt u wara u qabel il-pandemija, u allura fuq il-kanser rġajna fejn jidħol screening, fejn jidħol trattamenti, dak hemmhekk ġejna kważi lura għal dak li konna qabel il-COVID. Għatna ħarra lura fil-breast screening imma qed nilħuh u hemmhekk qegħdin nagħmlu l-catch-up kollu. Fejn jitlu operazzjonijiet, fejn jitlu investigazzjonijiet oħrajn, l-emerġenzi jsiru kollha, dak li huma urġenti jsiru wkoll, dak li huma inqas urġenti hemm il-waiting list li żdiedet. Hemmhekk la darba aħna qed nittamaw illi għax xitwa li ġejja nkunu għaddejna mill-għar tal-COVID, ġifieri nkunu l-ħaqna l-herd immunity u allura ma jkollniex pazjenti li deħlin l-isptarijiet u li deħlin l-ITU bil-COVID. Ir-riżorsi kbar li aħna s-sanna fuq di problema nkunu nistgħu nużawhom biex nirkupraw dak li waqajna lura fih f'dawn din is-sena sena hawnhom. Da x-xenarju apparti minn hekk, imma qegħdin u diġà ħareġet is-seħħ għalih, qegħdin nippreparaw ukoll dik li qed ngħidula pandemic reserve. Jiġifieri jekk alla ħarsqat, terġa' tiġi pandemija oħra, jista' tkun varjant tal-COVID, jista' jkun mikrobu ieħor. Mhux se nkunu f'pożizzjoni fejn mhux bil-forsi rridu nwaffu servizzi biex mbagħad nneħqu miegħu, imma ħajkollna servizzi li qegħdin on standby, kważi ħatejli allura daw ishom qegħdin reqdin, imma dak isu palma tkollok fire engine. Jista' jkun ma tużajiex imma jkollok nar tittuża. U tajjeb li qed jaf sinna għandi l-aħħar żewġ mistoqsijiex taqta da x-xenarju pjuttost pożittiv. U suġġett ukoll għar-relazzjoni industrijali, bħalissa għandek azzjoni industrijali minn UHM, qiegħed tal-mistħija taqra li sewwi tabburanza tal-annimali jieħu salarju ħafna take home pay ħafna wara minn sewwi tabburanza dawn għandhom għaliji jekk. Ara l-azzjoni industrijali sfurzatament ikollna dejjem. U jiena nifhem li l-unions jagħmlu sew illi jaraw li kondizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħhom. Mhux biss ikunu tajbin imma fejn jistgħu jimprovjawhom inkluż il-paga, ġifieri dak il-modell li jaħdem ta' relazzjoni industrijali illi l-ħaddiema jingħaqdu u jfittxu drittijiet tagħhom u jiena jekk xejn mhux nara x'nagħmel biex nixxekklu ma nara x'nagħmel biex nipproteġih u nsaħħu. Fis-saħħa naturalment dejjem hemm il-pazjenti li jistgħu jkunu fin-nofs. Ġifrina mal-unions kollha dejjem nifhem il-pożizzjoni tagħhom, smogħhom ħafna drabi nsibu soluzzjoni, imma qatt ma jista' jkun għaskaptu tas-servizz u għaskaptu tal-pazjent. Ġifieri kemm mal-UHM, kemm ma' unions oħrajn, jiena waqt li rrid nifhem il-union u nħossib il-ħaddiema,
l-ewwel priorità li nuħsib is-saħħa tal-poplu, s-saħħa tal-pazjenti. Ġifieri mal-unions niddiskutu, nitkellmu ħafna fit-tul u sewwa nagħmlu, imma l-pazjent qatt ma jista' jkun vittma ta' dak li sooner or later il-pazjent l-aħħar. Appunt, ġifieri dejjem importanti, għalhekk importanti l-paċ industrijali, ġifieri fejn nistgħu nitkellmu u niftehmu madwar mejda, ħajja niftehmu madwar mejda, milli noqogħdu nagħmlu l-azzjonijiet. L-aħħar mistoqsija xi ħin ġaskalina fil-fatt ma kienx possibbli nittrattaw l-qosma kollha, però ma nistax ma nistaqsikx fuq Steward Healthcare. Kemm għandhom ġorru pisijiet li huma straordinarji, r-riżorsi mhumiex infiniti dal-pajjiż u jiena nisimgħu li ħansibu soluzzjoni, però s'issa xejn fuq l-orizzont. Xejn fuq l-orizzont. Qegħdin niddiskutu ma' Steward u jiena niddiskutu numru ta' xhur issa b'mod intensiv ħafna. Irridu ukoll hemm hekk ta' prinċipju. Il prinċipju hu li aħna dejjem irridu nissalvagwardjaw u ntejbu kemm nifilħu bir-riżorsi li għandna f'pajjiżna, is-servizz ta' saħħa li nagħtu lill-poplu għawċu lill-poplu Malti. Ġifieri s-servizz ta' saħħa dak huwa essenzjali u l-ewwel ħaġa. It-tieni rridu nifhmu li l-gvern issa tgħidli x'tajb jew ħażin, imma l-gvern fuq numru ta' snin ifferma il-kuntratti dak iż-żmien mal-VGH u mbagħad ma' Steward. Ġifieri hemm ftehim iffermat, mhux ħanibdew minn żiro, irridu nibdew minn dak l-ftehim. It-tielet hemm il-fatt li l-NAO eżamina l-parti minn dar ftehim u sab affarijiet li setgħu saru aħjar. Ir-raba' punt hu li Steward Healthcare jiena qed ma' nerġa' ngħidha huma organizzazzjoni serja. Imexxu madwar 40 sparu klinika fl-Amerika u issa anke ħarġu mill-Amerika u jagħtu servizz tajjeb il-pazjenti tagħhom. Ġifieri ma' f'dawn l-erba' parametri qegħdin ninnegozjaw. Qegħdin ninnegozjaw biex ntejbu servizz biex il-poplu Malti jieħu l-aħjar possibbli għal flus li qed iħallas u jiena preferi li l-binijiet tal-isptar u s-servizz tas-saħħa nnifsu ikun parti mill-NHS ta' Malta. Imma mbagħad qegħdin niftehmu f'dal-qasa. M'aħniex il-bogħod, qed naslu, m'għandniex għax la partikolari esaġerata, għax l-affarijiet li nagħmluhom kif suppost u b'mod trasparenti u jiena nwiet illi l-agreements li nagħmlu nfoġġihom b'mod pubbliku fuq il-medja tal-kamra u nitlob il-NAO biex jarhom, m'għandix problema bihom, imma m'aħniex bogħod u jiena nemmen il-riżultat li ħnaslu għalih ħajkun riżultat illi jissalvagwardja l-affarijiet kollha. Is-servizz, il-fatt li l-Gvern ferma u l-NAO wkoll dak li għal. Deputat Prim-Ministru, nirringrazzjak għat wġibi tiegħek għas-soltu aħna nħallu lill-telespettaturi dawk li segwewna biex jaslu għall-konklużjonijiet informati tagħhom. Ikollna fuq hawnhekk nieħu l-okkażjoni biex fil-waqt li nixtieq is-saħħa lil kulħadd nixtieqkom ukoll tmiem il-ġimgħa mill-aqwa. Nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa. Valletta Slim Matricity's Fair Service. Did you know that when you pay with your Italian card, you also get a discount?